Fl-aħħar jiem il-Ministru Joe Cassar qal li ilu ħafna ma jisma' dwar il-problema tal-mediċini out of stock. Tal-pilloli out of stock, sa fejna fina, inna ma nitkellmu fuqha ħafna u ħafna żmien. Iżda reċentament pazjent ilmentaw dwar in-nuqqas tal-mediċina warfarin li tikkontrolla l-konsistenza tad-demm u bekk tipprevjeni r-riski ta' trombożi. U issa l-menti ġodda dwar in-nuqqas tal-mediċina Ventolin li tintuża f'inhalers ta' tfal taħt l-4 snin li jkollhom diffikultà biex jieħdu n-nifs b'sintomi simili għall-ażma. Missier ta' tifel li għandu bżonn dawn l-inhalers spjega ma' One News kif meta mar biex jiġbor il-mediċina mill-ispiżerija tal-għażla tiegħek qalulu li l-Ventolin tinsab out of stock. Marret iġġib l-inhalers tal-Ventolin tat-tifel u l-ispiżerija hawn nġibuhom għaltinna li qegħdin out of stock. ċempi l-ispiżerija tal-Gvern il-Mater Dei għattilhom ma li interessani il-Ventolin għallu li dawk qegħdin out of stock. Fil-waqt li esprima tħassib tiegħu għal din is-sitwazzjoni, il-missier qal issa qiegħed iċempel kuljum l-Isptar Mater Dei biex jara meta jista' jiġbor ftit mill-mediċina li tinsab nieqsa mill-ispiżjar tal-għażla tiegħek. Qed nistenna issa kull filgħodu inċempel jekk jgħiduli irrid naħli l-petrol, irrid naħli nofs ta' nar li irrid imur hemmhekk. U barra minn hekk irrid nipparkja l-karozza fil-parking, irrid inħallas tal-parking. F'rapporti li ħareġ l-Awditur Ġenerali nhar il-ġimgħa intqal li l-ispiżjara huma mħassba bl-ammont ta' mediċini out of stock li hemm fl-iskema tal-ispiżjar tal-għażla tiegħek. Matul is-sena 2011 biss kienu 530 il-pilloli illi f'xi żmien jew ieħor kienu out of stock.